Il-foso tal-Furjana fi spettaklu mill-isbaħ u bil-parteċipazzjoni tal-atleti, l-organizzaturi, l-volontieri u l-kontingenti tal-pajjiżi li ħadu sehem f'dall-avveniment internazzjonali prestiġjuż f'pajjiżna, niżel is-separju fuq l-edizzjoni suċċess tal-lob tal-pajjiżi żgħar tal-Ewropa ta' din is-sena. Atleti minn 9 stati Ewropej żgħar: Andorra, Ċipru, l-Iżlanda, il-Liechtenstein, il-Lussemburgu, Monaco, il-Montenegro, San Marino u Malta ħadu sehem f'diversi disċiplini sportivi waqt 19 il-edizzjoni ta' dan il-lob. Għall-ewwel darba Malta ġiet fl-ewwel post fil-klassifika tal-medalji u b'hekk kienet ir-rebbieħa assoluta ta' dan il-lob. F'din l-edizzjoni Malta kisbet rekord assolut ta' 97 medalja bi 38 tad-deheb, 30 tal-fidda u 29 oħra tal-bronz. Il-President tal-Kumitat Olimpiku Malti, Julien Paġbonello, wera s-sodisfazzjon tiegħu għar-riżultati miksuba, semma li l-Maltin kollha u magburin b'dak li kiseb pajjiżna f'dan il-lob, kemm il-att organizzattiv kif ukoll mill-att tal-kisbiet tal-atleti, u qal li s-suċċess ta' dan l-avveniment huwa xhieda ta' dak li jista' jinkiseb b'ħidma u investiment xieraq. I am personally extremely satisfied that this week has seen all our hard work pay off. We have proved what can be achieved with the proper funding and investment. Indeed, these games have been a great advert for sport. Paġbonello soddisfat bir-riżultat rekord miksub kellu wkoll kliem mistħoq tarat il-ħajr. I must take this opportunity to once again thank all those who supported these games during the past few years, especially the government, National Development and Social Fund, Sport Malta, the European Olympic Committees, and all the sponsors from both the public and private sectors. F'messaġġ li għadda lil dawk preżenti, il-Ministru għall-Edukazzjoni, l-Isport, iż-Żgħażagħ, ir-Riċerka u l-Innovazzjoni, Clift Ingrima, b'entużjażmu qal li dak li rajna f'din il-ġimgħa juri l-importanza tal-isport f'ħajjitna. Gburejn bikom, grazzi tar-riżultati bla preċedent. Bla preċedent. Kieku nhar it-tnejn, xi ħadd kellu jħares u jgħid ħadd iksbu dar-riżultati, kien ikun hawnhekk jitbissem. U llum fil-qoċċata ta' klassifika, grazzi għalikom, Tim Malta, għamiltumna gburin. Il-Ministru Grima rat ħajr ukoll il-Prim Ministru għall-appoġġ kontinwu tiegħu lill-Kumitat Organizzattiv tal-Lob, lill-Kumitat Olimpiku Malti, lill-coaches u lill-volontiera kollha. Huwa wieħed li l-investiment min-naħa tal-Gvern fil-qasam sportiv se jkompli għaddej. Bis-saħħa tagħkom l-atleti u r-riżultati storiċi li ksibtu, l-investiment fil-faċilitajiet. L-investiment anka fikom ħajkompli għaddej. Dak huwa l-kommitment tagħna, dik hija l-weda tagħna. Fitmim l-avveniment li żgur sibqa' mnaqqax fl-istorja sportiva ta' pajjiżna, Malta ddiet il-bandiera tal-lob tal-pajjiżi żgħar tal-Ewropa lill-kap tal-gvern ta' Andorra Xavier Spodzamora li se jkun il-pajjiż li se jkun qed jospita l-edizzjoni li jmiss ta' sentejn oħra fl-2025. Il-President tal-Kumitat Olimpiku ta' Andorra, Juamin Marti Mandico, faħħa l-edizzjoni tal-lob tal-pajjiżi żgħar tal-Ewropa f'Malta u saħansitra sejħilhom Super Games.